Nistgħu ngħidu bla tlaqliq li l-karozzi jagħmlu ħsara kbira lill-ambjent. Veru li għandna bżonn il-karozzi biex immorru minn post għal ieħor b'ċerta kumdità, imma huwa veru wkoll li t-trakkijiet, ix-xarabanks, il-karozzi u l-muturi iniċċsu l-arja li nieħdu minn nifsejna. Għaliex jistgħu jagħmlulna ħsara l-karozzi? Il-karozzi, it-trakkijiet u tal-linja għandhom bżonn il-petrol jew id-diesel biex jaħdmu. Meta l-petrol u d-diesel jinħarqu fil-magni, dawn joħorġu forma ta' duħan li huwa perikolus ħafna għas-saħħa. Dan il-gas velenus li joħroġ mill-pajp tal-egżost ta' kull karozza jista' jikkawża tuħ ta' nifs, azma u mart ieħor. Il-petrol magħruf bħala LRP huwa iktar perikolus peress li fih iċ-ċomp li meta jitħallat mal-arja jista' jikkawża problemi serji ta' saħħa għall-bniedem. Huwa għalhekk li bosta gvernijiet għamlu inċentivi biex jintuża l-petrol magħruf bħala unleaded, jiġifieri bla ċomp. Il-petrol bla ċomp magħruf bħala unleaded jiġi jiswa aktar flus mill-petrol LRP u jinħaraq aktar malajr. Imma bosta gvernijiet jissussidjaw il-petrol bla ċomp biex ikollna dejjem ambjent iktar nadif. Irridu nsemmu hawn ukoll il-problemi marbuta mal-ħsejjes li jagħmel it-traffiku. Il-karozzi, it-trakkijiet, tal-linja, kif ukoll il-muturi, iżidu ħafna l-istorbju li jdejjaq lil ħafna nies, fosthom lill-anzjani. Dawn il-ħsejjes huma ta' ħsara kbira għas-saħħa tal-bniedem. Il-ħsejjes kontinwi ta' traffiku jistgħu qabduk in-nervi, jagħmlulek ħsara fis-smih u ma jħallukx torqod. Fis-sajf, min jorqod fi kmamar li jagħtu għal toroq traffikużi, ma jkunx jista' jiftaħ twieqi għall-arja. Huwa fatt illi aktar ma nixtru karozzi, aktar jintuża petrol u aktar jiżdied it-tniġġisu l-mart. In-numru ta' karozzi fit-toroq tagħna joħloq ħafna problemi. Nikkalkulaw li fil-Gżejjer Maltin hawn maż-żewġ karozzi għal kull tliet persuni. Hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu biex innaqsu l-problemi marbuta mal-karozzi. Insemmu xi miżuri li nistgħu nieħdu. Fejn għandna distanzi qosra x'nivvjaġġaw, immorru bil-mixi u mhux inkunu għażenin u mmorru bil-karozza. Fejn nistgħu? Immorru bir-rota. Nużaw ir-rota u mhux immorru bil-karozza? Nużaw aktar il-karozzi tal-linja. Tal-linja jgħinuna anke nevitaw il-problemi tal-parking. Ma nħallux il-karozza mixogħla għal xejn, nitfuha. Meta nkunu tnejn, tlieta jew erba' persuni sejrin fl-istess post, immorru b'karozza waħda u mhux b'aktar minn karozza waħda. Qatt smajtu bil-walking bus. Xi tfal tal-iskejjel tagħna qegħdin jagħtu s-sem tagħhom biex tonqos il-problema ta' tniġġis fir-raħal tagħhom. L-istudenti li qegħdin jipparteċipaw fil-walking bus, kull filgħodu minn flok jirkbu karozza, qegħdin jimxu mid-dar sal-iskola, dejjem akkumpanjati minn adulti. Hija inizjattiva li tassew jistħu ilha tifħir. L-inizjattiva tal-walking bus għandha l-appoġġ ukoll tal-Kunsill Malti tal-Isports, tad-Dipartiment tas-Saħħa u tal-Kummissarju tat-Tfal. Fl-aħħar nett ta' min jgħid li għalkemm għandna ħafna problemi ta' tniġġis ta' arja li nieħdu, dejjem nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex din il-problema nnaqsuha. Jew għala le, bil-aqal u bid-determinazzjoni tagħna l-koll, nirbħula.